Sal-bidu tas-sena d-dieħla mistenni jkun lest ix-xogħol infrastrutturali fuq it-tella tal-imtaħleb fir-Rabat biex b'investiment ta' €900,000 qed titwettaq wegħed elettorali oħra ta' Gvern Laburista. Din it-triq mhux biss tintuża mir-raħħala u l-bdiewa ta' kuljum, iżda wkoll mill-mijiet ta' dilettanti tal-karozzi f'pajjiżna fejn kull sena ssir it-tellieqa bil-karozzi tal-Hill Climb. Ix-xogħlijiet qed isiru minn Transport Malta fejn it-triq qed tingħata wiċċ ġdid bl-iskop li ssir triq għat-tela b'livelli tajbin għall-użu ta' motorsports kompetittivi. Waqt żjara fuq il-post, il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borch ingħata li permezz ta' wegħed elettorali oħra li qed titwettaq fi żmien rekord, il-klabs se jkunu jistgħu jużaw it-triq għat-tliela mill-aktar fis. Bit-triq ġdida u b'faċilitajiet li huma aktar safe ser ikunu jistgħu igawdu l-isports tagħhom b'infrastruttura aħjar. Fil-fatt, is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Clifton Grima innota kif dal-proġett jinkludi fih miżuri ta' sigurtà li qabel ma kinux jeżistu għad-dilettanti tal-karozzi f'pajjiżna. Jekk wieħed ħares mill-lat tekniku, iż-żrara użata hija waħda partikolari illi tara illi jkun hemm safety features u anke speed neċessarju mill-ħuq sabiex dan l-isport ġewwa pajjiżna ikompli jifruixxi.